Il-Qorti Kostituzzjonali kkonfermat sentenza mogħtija mill-Prim Awla tal-Qorti Ċivili li fiha intlaqet it-talba tal-General Workers Union u ddikjerat li l-mod kif inhu muqqaf it-Tribunal Industrijali jmur kontra id-dritt għal smigħ xieraq. Intqal li dan jikser kemm il-Kostituzzjoni ta' Malta kif ukoll il-Konvenzjoni Ewropea tad Drittijiet tal-Bniedem għaliex il-membri tiegħu m'għandhomx protezzjoni biżżejjed fil-kariga tagħhom. Il-każ kellu l-bidu tiegħu wara t-talba li għamlet l-eks segretarju ta' waħda mit-taqsimiet tal-General Workers Union fejn din allegat li kellha impjieg li ġie terminat mill-Union għal raġunijiet mhux validi fil-liġi. B'reazzjoni għas-sentenza l-General Workers Union irrimarkat li fil-każ taċ-chairperson tat-tribunal jinħatru għal perjodu li ma jkunx aktar minn 3 snin u jistgħu jinħatru mill-ġdid għal perjodi oħra li kull wieħed minnhom ma jkunx ta' aktar minn 3 snin. Dan ifisser li ċ-chairperson tat tribunal huwa suġġett għas-seta tal-Ministru li jerġa' jaħtru u għalhekk huwa jista' jneħħihom mill-lista ta' membri mingħajr ħtieġa li jagħti raġuni. L-Avukat Ġenerali wieġeb li t-Tribunal Industrijali jissodisfa r-rekwiżiti kollha ta' tribunal indipendenti u imparzjali imwaqqaf mill-liġi kemm Maltija kif ukoll dik Ewropea. Wara li semmet li żewġ naħat li mħallef Felice kienet laqgħet it-talba tal-General Workers Union u ddikjarat li l-Kostituzzjoni u l-kompożizzjoni tat-Tribunal Industrijali taħt lat dwar l-impjiegi u r-relazzjonijiet industrijali ma jiswix għaliex jikser id-drittijiet għal smigħ xieraq u ma jħares dak li tgħid li l-Kostituzzjoni ta' Malta u l-Konvenzjoni Ewropea tad Drittijiet tal-Bniedem u l-Libertajiet Fundamentali. L-Avukat Ġenerali appella minn din id-deċiżjoni u l-każ għadda quddiem l-Qorti Kostituzzjonali li kienet iffurmata mill-Prim Imħallef Silvia Camilleri u l-imħallfin Giannino Caruana De Maio u Noel Kuxkiri. Dawn ikkonfermaw is-sentenza tal-ewwel qorti.